Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna. Ġesu Rahman. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, warina l-intjom, isma' tal-tagħna, Ġesu tbitalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek finna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, fil-ġenna l-erbiħ kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tad-tbatija, meta Sidna Ġesu għamel l-orazzjoni fl-ort wara l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-sma' tqaddis ismek tiġi saltnatik kull tritin fis-sema u fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzi mimlija, is-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzi mimlija, is-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzi mimlija, is-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzi mimlija, is-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzi mimlija, is-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik, Marija, bil-grazzi mimlija, is-Sinjur miegħek imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santisma, urina l-intjomna li kisma tal-tagħna, Ġesu tbetalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek f'inna d-nubiet, eħlisna min-nar tal-infern, il-ġenna, speċjalment dak li għandhom bżonn. Nikkontemplaw it-tieni misteru tat-tbatija meta Sidna Ġesu rabtuh mal-kulodna u flagellawh. Missierna. Ħobżna ta' kuljum matina llum ma' fridna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-denja minn. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Ommalla itlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria, qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjom. Ġesu twetalina li tkun minn bħalna. O Ġesu tiegħi fridna d-nubietna, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dak l-għandhom bżonn. Nikkontemplaw it-tielet misterju meta Sidna Ġesu kien inkoronat bil-korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkull trid int fis-sema u fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina l-intjomna li kisma tal-tan, Ġesu twetalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubiet, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dak l-għandhom bżonn l-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw fir-raba misteru meta Sidna Ġesu qabbewh is-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missierna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkull li kien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum ħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrejb iżda ħlistna mid-denja minn. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, imbirka inti fost in-nisa, imbierk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija, imbirka inti fost in-nisa,
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitnbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intjomna għalik isma tal-tana, Ġesu tal-ina ritikum bnidem bħanna. O Ġesu tija f'inna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbih kollha, speċjalment dak l-għandhom bżonn l-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-ħames misterju meta sidna Ġesu salbuh fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija baxa rasu u miet. Missierna li inti fis-sma wiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli tritint fis-sema u fl-ard. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, orina l-intjomna għalik isma tal-tana, Ġesu tal-ina bnidem bħanna. O Ġesu tija frinna dnubietna, aħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbih kollha speċjalment dak l-għandhom bżonn. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordies oculos, at nos converte. Et Iesus benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens,
Itlob għalina d-disa Malla skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikull li trid fis-sema u fl-ard. Stima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistirħu fis-sliem Verġni pura qabel it-twelejt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Verġni pura fit-twelejt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Verġni pura wara t-twelejt. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Spiritu Santu Alla. Trinità imqazza Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza 17 bejbiet. Ta' Kristu. Mill-Knisja. Tal-Grazzja Talla. Li żiet safja. Li żiet nadifa. Muxebba. Bla teba. Li tistħoq l-imħabba. Tal-aġeb. Tal-parir it-tajjeb. Ta' min ħalaqna. Ta' min salvana. Xebba kollok għaqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb. Arka ta' Rab tal-ġdida. Bieb ta' sema. Kewba ta' filodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-mitinbejn. Faraċ tal-imniktejn. Ajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġini. Sultana tal-qaddisejn kollha. Sultana mnisla minnaj l-ewwel teba. Sultana imtella is-sema. Sultana tal-Rożarju Mqaddis. Sultana tal-familja. Sultana tal-paċi. Madonna ta' Pinu. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Itlob għalina għad-disa Malla fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen.